Il-kċina. Żgur mhux forsi dan huwa l-post tal-qalb diversi Maltin, min biex isostni l-passatemp tiegħu, min biex isostni lill-familja ta' kuljum u min għax għandu għajnejh ikbar minn żaqqu. U għaldaqstant jispiċċa jħuf madwar il-kċina ta' spiss biex inaqqar xi ħaġa. Għal Justin Buttigieg il-kċina hija parti integrali minn ħajtu. U post li fih għatta diversi sigħat jipprepara, iħawat, jaqli u jixwi. Biex hekk kif il-platt jitlaq minn taħt idejh, ikun jista' jara l-wiċċ sodisfatt tal-klijent u jiekol xi biċċa laħam eżotika li joffri dan ir-ristorant ġdid f'Bormla. Wani użar dan l-estabilment ma' xad Bormlis fejn sab lil Justin mintluf għaddej issajjar il-laħam tal-kukkudrill biex joffri l-aqwa prodott. Bil-permess tiegħu tellifnieh għal ftit sekondi biex jispjegalna wieħed mill-ħafna platti li kienet jipprepara għal dak il-lejl. Dan huwa platt tradizzjonali ta' Switzerland, il-fondu li fih il-gruyère cheese, l-emmental u l-imbit aħmar. U Malta mhux daqshekk popolari bħalissa. Justin kellimna u għalinna minn fejn nibteż din il-passjoni li għandu għall-kċina. Minn ta' żgħira tiegħu kien ħadni fuq il-post tax-xogħol tiegħu fil-kċina, kienet appassjonani l-mod kif kienu qed isajru u l-mod kif jipplejtjaw. U fuq dak iddeċidejt li nidħol l-ITS meta deċidejt nagħmel l-eżamijiet u minn hemm komplejt navvanza d-diploma ġibta u sibt xogħol Malta wara li għamilt esperjenza barra fil-kċina. U minn dak nagħlaw qatt ma bdiltu dan ix-xogħol. Justin kompla jispjegalna dwar uħud mill-platti eżotiċi li n-nies għandhom l-opportunità jaraw issajjar f'din il-kċina miftuħa. Dawn il-platti huma platti eżotiċi, nieħdu eżempju mill-kukkudrill fil-banana leaves li ftit issibu min jagħmlu hekk. Blas minn hekk aħna fir-ristorant tagħna nagħmlu l-ostrich ukoll, nagħmlu l-white boar, il-filet tiegħu u nagħmlu ż-żebra. Blas minn hekk għandna l-filets tal-kangaru wkoll li ndawruhom fis-sos apparti fuq il-grilja biex nġibuhom iktar tender. Huma kollha kottura differenti u titqgħod ħafna attent magħhom. Huma vera fini, ma la jaqbiżlek il-laħam. Min-naħa tagħha Janika Xkempri, il-manager tal-istabilment f'Bormla, spjegat li r-ristorant qed jagħmel ħiltu sabiex jiżgura li l-klijenti jħossuhom siguri huma u jieklu, b'mod speċjali f'dan iż-żmien ta' festi. Nemmen li dis-sena u daqsxejn inċertezza minn fejn jitlu n-nies, forsi n-nies qed tħallu xejn iktar l-aħħar biex jibbukjaw, però min-naħa tagħna l-unika ħaġa li nistgħu nagħmlu huwa li nagħtu il-messaġġ li aħna we are safe. Pratikament inżommu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa, nżommu l-metri, disinfectant, temperaturi u dawk il-protokoll kollu li kull restorant għandu jkollu waqt dawn iż-żminijiet iktar bħalissa.